تحكي قبل على النيل. Inselbu lkom sinjuri u nilqawkom għal shooter dawn huma l-Euros. Bixiri anke mandu flus, għajtu. 15 euros. Jekk għandkom xi ħaġa interessanti batu jinna hawnhekk. Għaliex qed tżomm il-flus fidejk? Għax ma smajtx illi il-Bank Ċentrali Ewropew ħajkun qed ibiddel id-disinn illi hemm fuq il-karti tal-Euro u bdiet tnidiet kompetizzjoni sabiex tkun tista' taqta'. Bħalma kien għamel minta fuq l-arma da' proset. U kulħadd jista' japplika. Kulħadd imma hemm żewġ kategoriji. Hemm waħda arti u kultura Ewropea li da tista' ġib binjiet, artistiċi u affarijiet nies importanti fil-kultura, u l-oħra għasafar u xmajjar. Xmajjar. Aħna kena l-imsida, missa jisomma ħajranġaw Arti u kultura. Biex nidħlu għalija. Arti u kultura u koll. Għasafar. X'għasafar, t-tara baqax għasafar, għattal barra minnaw, kondo, għawra Robert Jolly. Ija, zom, da kif tħaltina fil-programm inti? Għaxek karrejt nidħollok fil-programm, all-right? Xaffariet daw t-tkalmu l-Europa erditna l-naqas baqa safar xedna nikkaċċaw. Ija, l-Europa naqra strid fuq li ma safar tistaw tikkaċċaw li, għax jaqbżu għall-asfur. Għallina l-kaċċattu li għallu ħajaqbez. Ija, ma l-asfur ma jitkellimx. Ma jitkellimx, tasek. Wajma, mux l-istess ħaġa. Kaċċatur. Li l-eket najt. Naħseb għalih da, wajma ma laħam marru. Ejja, għallox qed jagħmlu daw tal-asfur. Mela, forsi nsolvu l-problemi. Fuq kollox dak kull ma titkellmu fuq id-disinn fuq l-euro, sta tifhem? U kulħadd jista' jagħmel il-resign hawn. Ħajpoġġu għasfur fuq il-flusa, tifhem? Ma kulħadd jista' jagħmlu resign. Hemm kompetizzjoni anke inti tista' jekk trid. Tajjeb, mela jiena fil-każ taf li masfur nitfallhom. Li masfur. Dal porċinell. U għed tuqgħod tajjar. Vera porċinell u asfur ħanu riwlek, dal porċinell. Botem il-porċinell tal-baħar ukoll. Moda tal-art. Issa fimt, li tajba, mela allura se tpinġi il-pulċinell. Issa jgħanna rridu ndaħlu l-kultura jew nies famużi mala sofa, ru. Jista' jkun. Ara toġbox kif għamilt ir-resign hawnhekk. Design. Resign, dak. Joġbok. Blak li jemi, għati jena. Issa fil-kassat tamel ta' dik tal-5 euro, issa għandi ta' 10 euro, Għan itfall Alex Salejba ta' flima sfur għan itfallu Alex Salejba. Isma, ħanajlek jena kiku naqtalu għax sa' mezzu la naddu ma li ditfaw fuq il-wan l-Alex Salejba li ta' nispiċa bla ġob. Da' sek ħacċatur għax ħadda ħanna fl-inkwiet. U ħammur man ċaħtiħor, dan jgħidinna jekk niksru wiex il-liġi għalek ħammur nkellmu l-furban number 1. Huwa legali jew le li tittallab il-flus lil min tara d-dej fi triq? Għandek xi ħaġa l-flus għalija? لا مش suppost. Mhux suppost, illegali ġifieri. Illegali, veli rrit imur jaħdem għal-jom huwa. Ekku. Biex taqla l-flus titbati, u ma jiġux mix-xejn. Ġifieri ma tistax tmur tittalla biex niftehmu titlob il-xaħat Jiena il-flus. ngħid għalija ma toġobniex li jiġu jitolbu. Jizna ma jippermettix illi għandu jkun hawn nistallaba għax hawn għajnuna biżejjed mill-gvern u tal-mistħija pajjiżna fil-pożizzjoni li qegħdin li jkollna t-tallaba. Ora, ġifieri jiena ma nistax niġi nitolbok xi ħaġa l-flus. Li tagħti volontarjat bil-qalb kollu il-Maltini jgħinu ħafna. Imma li jiġi bniedem fuqek u jitolbok. Il-flus nara tal-mistħija għal-pajjiżna. Safina, fini illegali. Illegali, ma tistax. Ekki li, Safina, fini illegali. Għandek xi ħaġa l-flus fuqek. Mandi xejn. Le, Illegal. Illegali, ma tistax. le ma tistax, skont għal xiex il-flus. Ma mux il-punt, ġviri, jek jena niġi fuqek, nejdlek sinjura tini xaħġa l-flus, money please. Legali jew le dik? Le, Illegal, ma tistax. Le. Ora, issa nara xej l-afugat, grazzi. Le, mhijiex legali. Dik tiġi konsidrata bħala molestja li inti qed timmolestja l xi ħadd post pubbliku. Għalhekk mhijiex legali inti titlob il-flus f'postijiet pubbliċi. U dak kien kollox għallum, sinjuri, nispera li ħattu gost. Jekk le. Niltaqgħu għada, forsi tiġi naħja. Ciao.